Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu, amen. Nberkuk mulej, nberkuk għal-mħabba kbira li inti għandek għalina l-bnedmin. Ħlaqtna x'tridna miegħek. Ħlaqtna x'tħobna u tħobna u ma tridx titlifna. U allura tpoġġi tagħmel minn kollox anzi biex vera tħallina nkunu miegħek għal dejjem għal eternità sħiħa. Nberkuk mulej għal-mod tiegħek ta' kif ġejt turina triq ġdida li tagħtina salvazzjoni. U din is-salvazzjoni hija l-ħajja eterna jew il-ħajja tal-eternità fina illum. Nberkuk, nirringrazzjawk u nagħtuk il-glorja li tixraq lilek biss. Amen. Tajjeb, għattilkom li da 3 ijiem ma kienx fer xej ma' San Ġwan biex niprofa natikom ftit tal-inqas anka ftit ma kienx fer. Ftit ħiel ta' dak li Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu joħodna fuq, joħodna l-bot, joħodna fuq livell differenti. U naturalment la 3 ijiem missejt ma' żewġ episodji il-bieraħ u għattilkom illum ser mur għall-iktar parti importanti u l-iktar parti twila tal-Vanġelu. Għandna diskors ta' Ġesu fl-aħħar ċena li huwa l-itwal diskors li hemm, jieħu 5 kapitli sħaħ. Għada nipprovaw missu biex ftit minna. U mbagħad hemm din it-tisliba li qabel ma jiġi msallab Ġesu għandna dialogu sħiħ importanti ħafna ma' Pilatu. Il-parti tal-passjoni hija dejjem l-itwal parti li hemm f'kull Vanġelu. Vanġeli minnhom jiġu one-fourth tal-Vanġelu nnifsu. So huma daqshekk importanti. It-3 evanġelisti l-oħra kellhom modi diversi ta' kif iwasslu l-passjoni bħala passjoni. Il-probabilità hi l-ewwel ħaġa li nkitbet. Ma bdewx mill-ewwel paġna, ma bdewx mill-introduzzjoni, bdew propju mill-passjoni innifisha. Għax dik kienet kollox. Il-passjoni kienet dak illi il-messaġġ li jasal u jasal vera ċar. U allura tawna modi diversi ta' kif il-passjoni, anke kif Ġesu miet, pereżempju. Min imut. Ġesu fil-Vanġeli minnhom imut jikwota salm, pereżempju, oħrajn jgħajjat għajta kbira. Fi Ġwanni kollox huwa mibdul. Anke il-passjoni nnifisha, fil-passjoni ta' Ġwanni hemm ġa il-qawmin. Ġwanni jippreżenta l-affarijiet totalment differenti. Għal Ġwanni Ġesu kien u baqa rebbieħ. U ħadgost li Nathaniel prezentanna din l-ikona għaliex qed jippreżentaħ propju f'dak li ħanajmlu llum u s-serenità li hemm fuq wiċċu hija dak li Ġwanni l-Evanġelista jippreżenta. Dan huwa eżattament hija l-ikona, hija l-kidba ta' Ġwanni dik l-ikona. Għax l-ikona ma jgħidux ipitru, ma jgħidu kidba, tikteb l-ikona. Hija l-kidba ta' Ġwanni, din l-ikona li Nathaniel regalalna dis-sena. Fejn dan Ġesu huwa rebbieħ ġiġa. Kien rebbieħ, jibqa' rebbieħ matul il-passjoni u jibqa' sal-aħħar rebbieħ. Propju sal-aħħar. Prattikalment, it-tislib li jippreżenta jew l-istorja sakemm wasal għat-tislib li jippreżenta San Ġwan hija l-inkoronazzjoni tal-imperatur. Tiġi ppreżentata kif vera imperatur kien jiġi inkoronat. Allura din hija fi Ġwanni passjoni, storja tal-passjoni teoloġika b'ħafna u ħafna tagħlim. Anke meta jiġu biex jarrestaw fi Ġwanni oħrajn Ġuda ġie u biesu
Ġwanni jiġu s-soldati u jgħidilhom imuru, jgħidilhom ilmi qed tfittxu. U huma jgħidulu lil-Ġesu ta' Nazaret. U ma jgħidilhom ego eimi, espressjoni tajjeb tal-modi. Ego eimi bil-Latin tfisser jiena hu l-isem ta' Alla. Ego eimi, jiena hu. U x'jiġrilhom? Jaqgħu wiċċhom mal-art jadurawh. Ġwanni jippreżenta xi ħaġa differenti. Fi Ġwanni Ġesu jaf x'qed jagħmel. U jmur, jaf x'qed jagħmel. Prattikament tista' tgħid li hu fil-kontroll. U qed għandu kontroll ta' kollox. Fi Ġwanni Ġesu huwa merfuħ il-fuq. U mhux imsalla. Huwa merfuħ il-fuq. U qabel imut li jgħid huwa innexxieli nagħmel kollox. Kollox mitmum, hekk fisser. Kull ma rrid nagħmel, dak kollu li ġejt biex nagħmel, għamiltu kollox, għamiltu kollu. U kif imut? Fi Ġwanni kif imut, interessanti, imut Ġwanni jgħid ta' in-nifs tiegħu lilna. Mhux he breathed the last breath, speċi l-aħħar nifs ħareġ, le, in-nifs tajulna ta' in-nifs tiegħu lilna, mhux miet. Ma jgħidx miet, imma ta' nifsu. Tagħna l-ispirtu tiegħu b'rigal għalina l-kol. Fi Ġwanni ma jinteressax pereżempju l-proċess li kellu u Mallut. Ma jidħolx fil-proċess ta' Mallut. Bħal f'Mattew, Mattew rajna l-ħadd li għadda, rajna l-passju u rajna il-diskors kollu li kellu Mallut. Imma fi Ġwanni insibu id-dialogu ma' dan Pilatu li huwa twil, mhux ħażin. Fi Ġudea kien partikolari għar-Rumani. Kienu jittrattaw wkoll b'xi mod jew ieħor daqsxejn differenti minn oħrajn. Fil-Ġudea dejjem kien hemm prokuratur illi biex jara li jżomm il-paċi dak kellu xogħlu, li jara li jżomm il-paċi. Pilatu ma kienx jgħix Ġerusalem, kien fedej il-baħar gawdija tajjeb. Imma fil-festi partikolari kien imur Ġerusalem biex jara illi kollox hu sew, illi jkun hemm paċi, li jkun hemm. Allura fi żmien lejt kien qiegħed jgħix propju hemmhekk dak iż-żmien. U allura bekk Pilatu daħal mhux fil-kredu biss, imma fl-istorja kollha. Is-Senedriju, dan huwa Senedru issa, il-grupp ta' darba jisemma Senedru propju hawnhekk. Is-Senedriju, il-grupp kbar, il-nies il-kbar tal-Lut, is-Senedriju jiddeċiedu illi joqtlu lil Ġesu. Imma, smajtuni ngħid, ma setax joqtlu lil xi ħadd mingħajr il-permess Ruman. Titmur tieħu permess mingħand il-prokuratur biex toqtol lil xi ħadd. Ġieli ħaġru xi ħadd hekk għall-arrieda, ġieli waslu semmek fuq ftehim li huwa xi ħaġa reliġjuża bħalma qatlu lil San Stefanu. Dik ġrat hekk vera. Imma ma setgħux joqtlu bil-mod ta' kif ridu joqtluh għax dik hija ħaġa oħra wkoll. Ma rridux iħaġru lil Ġesu, ma rridux jagħmluh martri, ma rridux iħaġru lil Ġesu. Kien hemm drabi fejn jippruvaw fil-fatt, kien hemm in-nies għadha marru ġabu l-ġebel u dejjem iħarbilhom b'xi mod, imma rridu isalbuh. It-tislib kien tant skandaluż. We can't grasp this. Tant kien skandaluż illi ma kont qatt ser terġa' semmi lil xi ħadd illi spiċċa fuq salib. Insieħ, intesal kollox. Kien ikun prova ċara jekk issallab il xi ħadd għalihom kienet ċara jekk insalbu lil Ġesu, allura nagħmluha ċara illi mhuwiex profeta. Mhuwiex il-Messija, x'il-Messija ma jiġrilux hekk. U dak li kellhom f'moħħhom propju illi jeqirdu Ġesu bl-isem tiegħu kollox kompletament. Is-Senedriju jew Senedriju u Pilatu ma kienux jaraw għajn m'għajn, ma kienux jaħmlu lil xulxin it-tnejn li huma. Allura għandna rakkont sħiħ ta' kif Pilatu rid jeħilsu.
u l-ġesu biex imur kontra d-deċiżjoni tas-Senedriju. U s-Senedriju rrid li Pilatu jaċċetta illi isalbu u rridu jinkonvinċuh dik il-problema. Pilatu ma rridx joqtol l-Ġesu u fil-fatt jispiċċa joqtlu. U s-Senedriju qatt ma rridu jiddependu fuq Pilatu imma kellhom imorru għandu. Għandna daw il-kontrasti kontinwament f'dan il-Vanġelu. F'Iżrael, il-Romani kienu jikkomandaw ma fl-istess ħin kienu jħallu ħafna libertà. Għalhekk għattilkom mhux l-istess ma kien jagħmlu f'pajjiżi oħrajn. Kienu jħallu ħafna libertà, immaġina fit-tempju kellhom is-soldati. Il-lut kellhom is-soldati tagħhom. Ġifieri anke hemmhekk tara d-differenza u ma kienx problema lihom. Kellhom anke il-muniti tagħhom. Ħadd ma seta' juża munita fil-Imperu Ruman ħlif il-munita ta' Ċesri. Imma huma fit-tempju kienu jużaw munita differenti. Kien imsalla pereżempju kien ikun erwien, imma f'Iżrael ma kienx ikun erwien. So għandna dawn l-affett ukoll u min imut ma kienx iħalluhom hemmhekk u jaqgħu u jiġu l-klieb jikluhom, eċetera, kien jagħmlu r-Rumani, kellhom ebda rispett ta' xejn. Ma le f'Iżrael setgħu jieħduhom u jitfnuhom. Mela, is-Senedriju rridu jikkundannaw għal-mewt lil-Ġesu fuq salib. U anke f'ġurnata partikolari, fis-sens li din kienet il-lejliet il-festa tal-Eid. U biex taxxaqqa dik is-sena il-festa tal-Eid insertat ġiet ukoll is-Sibt. Allura rridu joqtluh il-ġimgħa qabel jidħol is-Sibt. Is-Sibt kien jidħol eżatt ma nżul ix-xemx. Allura il-ġimgħa fi nżul ix-xemx huwa ġa s-Sibt. Għalhekk nagħmlu qudisa s-Sibt tal-Ħadd minn hemmhekk ġejja minn din il-mentalità ludija. Il-ħamis jiġi arrestat u jieħduh għand Pilatu il-ġimgħa filgħodu kmieni, iqajmuh kmieni, letteralment. Fil-ġimgħa filgħodu kmieni. Ridu jeħilsu malajr. Imma Pilatu kien jaf xi jridu, kien jafhom sew, dam ħafna fil-ludija, kien jafhom sew u apposta ħada fit-tul. Ma setgħux jidħlu fid-dar tiegħu fejn kien qed joqgħod minħabba li jitniġsu għax kienu ħajċċelebraw il-Eid, allura ma setgħux jagħmlu dan u għandna din ir-realtà illi dan Pilatu jidħol u joħroġ u jidħol u jerġa' joħroġ, jidħol u jerġa' joħroġ, kull darba joħroġ fil-bitħa biex ikellem lis-saċerdoti u l-kittieba u l-oħrajn il-kbarat u jidħol kull darba ġewwa jkellem lil Ġesu. Hemm eżattament 7 dħul u ħruġ. 7. Ġwanni ġenju. Anzi, ħanidu kemm ġenju, fin-nofs 7 tiġi r-raba' waħda. Fir-raba' waħda joħroġ u jgħidulhom eċċe uomo. Iċ-ċentru. Araw il-bniedem. Minix se naqra għax twila ħafna. Se nirreferi għal biċċet minna. Imma qiegħda hemmhekk meta nirreferi għal xi tkunu tafu jekk qed taraw qed nduna li żgħira. Tkunu tafu li ħadet paġna u nofs ġifieri. Mela jieħduh kmieni filgħodu għand Pilatu li probabbli diġà kien jaf xi ħaġa, ġa kien ikollu min jgħidlu x'qed jiġru ma jiġrix, imma ovvjament jagħmilha ta' birruħu illi ma jaf xejn, allura jgħidulu da kif ħatoqtlu? Irridu noqtluh, x'ħatoqtlu? X'għamel ħażin? U jgħidulu kieku ma għamel xejn ħażin, kieku dan ma kienx raġel ħażin, ma konniex nġibu hawnhekk, taf inti dik it-tip qed jiddiskutu miegħu fuq dan il-livell. U biex jisfida jgħidilhom intom għandkomx il-ġijiet tagħkom. Allura mexxu bil-liġijiet tagħkom u kollox imur sew, m'għandix għalfejn nidħol jiena, għalfejn ħaddaħlu lili. Imxu magħhom u neħelsu hawnhekk, speċi daqshekk sempliċi. U jgħidulu li intom ir-Rumani ma tħallunix noqtlu lil ħadd.
Għalhekk ġejna għax irridu naqtluh. Allura Pilatu jidħol u jkellem lil Ġesu. Interessanti li xi saqsih. L-ewwel mistoqsija. Taraw, l-ewwel mistoqsija xi saqsih? Saqsih, inti r-re tal-Lut. Minn fejn ġabha di? Għaliex saqsih hekk? Inti r-re tal-Lut. X'akkuża setgħu jġibu biex Pilatu jiddeċiedi li joqtlu. U biex Pilatu jiddeċiedi li joqtlu, l-iktar ħaġa li kienet ovvja kienet illi xi ħadd jagħmel lilu nnifsu re minflok Ċesari. Dik kienet ovvja illi jispiċċa biex jikkundannah għal-mewt. Għax kieku ħada kontra r-reliġjon, Pilatu x'jinteressah, x'jimporta. Jekk jgħid li anke li bent Alla x'jimporta, għax minn minnu ma jimporta xejn. Jew qajjem xi ħadd mill-mewt. Sajjeb, mhux xorta x'ħajġri, mbagħad biex ħarġa jmut da, m'hemm xejn, m'hemm ebda problema. L-akkuża li ġustifikata tkun jekk jagħmel lilu nnifsu re. Allura iva ħaqqu l-mewt. Allura dik li saqsih. Inti r-re tal-Lut ma' Ġwanni li tippreżenta din. Għattilkom Ġwanni jippreżenta l-passjoni jew d-diskors kollu għall-inqas jippreżentah bħala inkoronazzjoni. Araw. Xi wieġeb Ġesu jgħidlu qed tgħidu inti jew qalulek l-oħrajn, okej? Qed tgħidu inti jew qegħdulek l-oħrajn. Jgħidulhom mela jinludi. U jtaqsih mistoqsija, x'għamilt? Ir-risposta ta' Ġesu qed tkun iktar stramba. Is-saltna tiegħi mhijiex ta' hawn, mhijiex bħal tagħkom, m'għandix l-istess sistema tagħkom. Is-saltna tiegħi hi differenti għal kollox. Qed jgħidlu iva, jiena re. Qed jgħid iva, jiena re, imma mhux kif qed tifhem int. M'għandux x'aqsam xejn dak li tifhem int fuq dak illi jien. Allura Pilatu ma jara xejn problema hawnhekk. F'dan is-sens. Ma xorta jgħidlu, allura inti re. U Ġesu jgħidlu, iddeċidi int. Int qed tgħid dak id-diskors tant qed tgħidu. Iddeċidi dak ifisser iddeċidi int. Iddeċidi int. Jien ġejt biex nixed għall-verità jgħid Ġesu. Qed jgħid li hu re biex iwassal lilna għall-verità. Għalhekk huwa re. Biex iwassalna għall-verità. Il-verità li teħlisna, il-verità minna nfusna, il-verità dwar id-dinja u kif kollox jiffunzjona. Is-sistema tiegħu, is-saltna tiegħu hija differenti. U jgħidlu min iħobb il-verità jisma' leħni. Dik qawwija dik is-sentenza li aħna naħduha bħalli kieku qed jgħidha jisma' leħni. Le, min jinteressah il-verità jagħti każ kull kelma li qed ngħid. Dak ifisser jisma' leħni ta' ma jfissirx jisma' vuċi, jisma' leħni. Jagħti każ kull kelma li qed ngħid. Imma Pilatu ma jinteressax. Dan Pilatu ma jismax u jistaqsih x'inhi l-verità u jitlaq il-barra. Qasbis jagħti każ risposta u jitlaq il-barra. X'fehm Pilatu? Kull ma fehem dan raġel mhuwiex perikoluż. Għajmuni kmini għal xejn qed jgħid biex jakkużaw wieħed miskin, wieħed sempliċi, wieħed kwiet, wieħed orrajt u dal-aġeb kollu. Allura jgħidulhom li ma sab xejn ħażin fih u jista' jeħilsu. Kull sena huma kien jeħles il xi ħadd fil-festa tal-Għid u qallhom mela dis-darba dis-sena neħelles lil Ġesu. U huma bdew jgħidu le, il-Barabba. Barabba. Bar Abba. Bar, ta' fuġi tfisser bar? Bar tfisser iben. Iben il-missier. Mela, għanna pika bejn tnejn, bejn iben il-missier u iben Alla. Bar Abba u ben Adam. Iben il-missier
u bejn il-bniedem li huwa liben ta' Alla nnifsu, kważi tad-daħq. Imma Pilatu jgħid ħansolvija easy u bagħtu aswat. Ma jsib xejn ħażin fih, tajba. Qed jgħid li innoċentri u jibagħtu aswat. Imma fil-fatt Lukaġ qed jgħidilhom illi se jtih is-swat u daqshekk u tieqaf hawn. Ħadd ma jtih is-swat, jagħtuh is-swat u mbagħad joħdu għal-tislib, dik qatt ma ġrat u ma kienx tiġri bl-ebda mod. Allura Pilatu taħ is-swat biex l-istorja tieqaf hemmhekk. Taħt is-swat seta' anke miet. Daqshekk kienet qawwija u bla sens. Meta inti ssawwat li xi ħadd li mhuwiex Ruman, ma tantx kien jagħtu każ. Allura qed isawwat Pilatu qed isawwat il-Ġesu biex jaħraq lil-Lut. Biex jisfikhom. Biex jgħidulhom jien ħansawtu biss and that's it. Daqshekk, sempliċi. Ma millix biex jeħilsu, imma biex tgħaddi tiegħu mal-Lut u ma jsallux. Hekk kienet qed isseħħ. U hawnhekk fis-swat tafu għal-istorja, xafejn naqrawa, imma fis-swat issir propju l-inkoronizzazzjoni. Iġibuh hemmhekk, jagħtuh is-swat, wara s-swat jinkorunawh bix-xewk, jagħtuh mantell aħmar u jsellmulu bħala re. U s-soldati jiselmulu bħala re, biżovjet. Imma jiġi inkorunat fuq dan il-livell. Imbagħad jerġa' joħroġ wara li jsawtu, jgħidulhom li ma jsib ebda ħtija, u kważi qatlu, ma jsib ebda ħtija fih u jgħidulhom hawnhu il-bniedem. Ecce uomo. Speċi qed minn dan qed tibżgħu. Minn dan qegħdin tibżgħu. San Ġwan lil Pilatu anke jpoġġih profeta. Għaliex dan huwa il-vera bniedem. Anke jekk huwa imdemmi. Huwa Adam il-ġdid. Ben Adam. Huwa l-Adam il-ġdid. Allora ma jgħaddu kelma insomma ta' fuqadin u jibdew jgħidu salbu. U Pilatu jerġa' jibda jilab magħhom. Logħba għaddejja kontinwa. Jerġa' jibda jilab magħhom. U jgħidulhom ma sib ħtija jien. U sawtu ma insomma. U sa tant qed jgħaddi l-ħin. Daw ridu jaġlu. Għalhekk marru fil-għodu kmieni. U qed jgħaddi l-ħin. Fuq is-salib ma tmutx malajr. Fis-salib tieħu sigħat u ġranet fuq salib biex tmut. Allura rridu isalbuh malajr għaliex il-ġimgħa fl-ofsinhar. 4 sigħat 5 sigħat oħra jiġi jidħol is-sibt. Allura jgħidulu illi għandna liġi u skont il-liġi irid imut. Għaliex? Għaliex għamel lilu nnifsu bin Alla. Fl-aħħar ħarġet il-verità. Dik għadu qatt ma qalu ilu. Fl-aħħar ħarġet din il-verità. Daqshekk ipokrisija. Imissa Pilatu jitfixkel. Il-kelma jibża, beża. Il-kelma biża bil-Grik tista' anke tfisser jirrabja. Issa Pilatu jitfixkel, jirrabja. U forsi iktar hekk. Jidħol u l-Ġesu jsaqsih minn fejn int? Biddel issa sar level ieħor id-diskors. Minn fejn int? X'mistoqsija di? Minn fejn int? Imma Ġesu jieqaf ma jitkellimx iktar. Pilatu jirrabja ma' Ġesu. Jgħidlu li għandi seta' insalbek u jgħidlu ma kellek ikollok seta' kieku mhux mogħtija f'idejk. U jgħidlu dak li ovvju f'dak is-sens. Imma jgħidlu li min tani fidejk għandu ħtija akbar. U issa Pilatu prova jeħilsu vera.
Imma għandu problema, tjajt li l-dawn l-lut ma naħmilhomx. L-dan ġatajtu s-swat, allura ew nifqu hawn. Imma l-lut attakkawh u jgħidulu attakkawh bil-owd belt, aħna ngħidu. Allura jgħidulu, allura inti kontra Ċesari? Għax inti tiġi kontra Ċesari jekk taċċettaħ dan li qed jgħid li hu r-re. Allura ma taħsibx li idea tajba u they really attacked him directly. Rrid jeħilsu forsi imma ma rridx jitlef il-karriera. Isimgħu x'ġara wara. Sentenza ambigwa. Din hija l-ġenjalità ta' l-Evanġelista Ġwanni. Pilatu joħroġ lil Ġesu kif kien hekk, joħroġ lil Ġesu u jqiegħdu fuq is-sedja l-għolja. Ħanaqra sew din. Meta semgħu jgħid dan, Pilatu ġieb il-Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja qed lil min? Min hu qagħad fuq is-sedja kif għamilna fil-films? Fil-films joqgħod fuq is-sedja u jikkundannah. Le. ċara. Ġieb il-Ġesu barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi Gabbata. Kien jum it-ħejja. Ipoġġi l-Ġesu bil-qiegħda fil-post tal-ġudizzju. Ġwanni, meravilja. Ipoġġih bil-qiegħda fuq Litostrotos fejn hu jagħmel il-ġudizzju. Dak tpoġġih differenti, inkoronazzjoni vera. Għadda nofsinhar sħiħ, daħlu ġew fil-għodu kmieni, issa ġa nofsinhar, il-karti issa jidhru l-qegħdin f'idejn il-lut, imma ipoġġih fuq is-sedja u jgħidulhom hawn hu r-re tagħkom. Huma jgħidu salbu. U Pilatu jilab l-aħħar karta u jgħidulhom insallab lir-re tagħkom, baqalu xejn, ma baqalu xejn iktar. Imma tweġiba tal-lut hija l-ikbar dagħwa li ludi seta' jagħmel. It-tweġiba tal-lut kienet Ċesari huwa l-unika re tagħna. M'għandniex re ħlief lil Ċesari. Ebda ludi ma qatt kien sa jgħid sentenza bħal dik. Mhux Alla biss huwa r-re tal-lut u Pilatu jitlef. Skakko matto. Jitlef. Dan ifisser li tant ridu jeħilsu minn Ġesu illi waslu sawn m'għandniex re ħlief lil Ċesari. Din hi dagħwa kbira, dagħwa kontra l-ewwel kmandament. M'għandniex Alla ieħor ħliefek. U wara imorru jiċċelebraw lejt. Ma jitniċsux, ma jitlux ġewwa, imma ma jħorġu b'din id-dagħwa daqshekk faħxija. Pilatu forsi kuntent li wassalhom sehem, ammettew il-lut fl-aħħar wara da snin kollha, ammettew li Ċesari huwa r-re tagħhom. Jidher li ħadu kull ma ridu, imma fil-fatt Pilatu jum il-jum fuq dan livell u jwassalhom biex jiddikjaraw Ċesari huwa re, ir-re tagħhom. Allura issa Pilatu iċedi. Issa vale la pena illi Ġesu jissallab. Daqshekk spiċċat. Jaħsel idu and it stops there. Issa nedru ħadu li riedu, imma fil-waqt li akkużaw lil Ġesu illi jagħmel lilu nnifsu Alla. Ara l-ambigwità taħla kemm stupida l-ħaġa. Mela jakkużaw lil Ġesu illi għamel lilu nnifsu bin Alla. Huma jinnegaw lil Alla għall-imperatur
Roman. Di l-logħba ta' bejn Pilatu u bejn il-Senedriju u Ġesu jilab fin-nofs. Nikkonkludi li din hi l-istorja tagħna. Din hija l-istorja tal-umanità, tal-bniedem uman. Jiġri hekk kontinwament. Anke l-Knisja hemm drabi fejn waqgħet fl-istess żball kemm il-darba. Kien hemm żmien fejn ridna li l-Papa nagħmluh imperatur. Kien hemm żmien għandna storja history ma tantx hija sabiħa tal-Knisja, ma tantx għandna biex niftaħru fuqha. Ħallatna ħafna drabi matul is-sekli, ħafna drabi il-fidi u l-politika. Mhux il-politika partiġjana ta' Malta, nsewwa dik, m'għandix taqsa. Il-fidi u l-politika illi ma jaħdmux bl-istess mod u għamilna żbalji kbar ħafna. X'rid jgħid Ġwanni b'dan ir-rakkont? Ġwanni qed jagħmilha ċara li minkejja Ġesu u l-vittma u huwa l-vittma, jidher vittma u huwa l-vittma, imma jidher tellif, jidher fallut, imma qiegħed fuq it-tron, qiegħed fuq l-Litostrotos, jiġġudika. U dan jiġġudika bil-mod ta' Ġesu fis-saltna tiegħu. Kif jiġġudika Ġesu? Jiġġudika bil-imħabba. Jekk Litostrotos ma kienx tron biżżejjed, dak is-salib kien tron biżżejjed biex jindika din il-sens sħiħ li ta' Ġesu fuq is-saltna tiegħu xi tfisser. Hija saltna ta' mħabba. Xejn iktar ħlief, saltna mimlija imħabba. Ħafna verità u l-verità tiegħu hija li tħobb fuq dan livell. Il-ġudizzju ta' Alla f'ibnu hu il-mewt u l-qawmien tiegħu li permezz tagħha salva l-umanità kollha. L-aħħar ta' Randan qegħdin. Tħossok midin għadek tħossok midneb, tħossok vittma ta' xi ħaġa, tħossok m'intix mifhum jew mifhum ħażina, mifhuma ħażin. Ġesu daħal din l-istess storja tagħna. Huwa ġissa bil-mod li forsi huwa għall-kuntrarju milli ħsibna illi Alla seta' jagħmel. Bħalma ħana rawada propju fil-ħasib tar-riġlejn. Jien noqtlu u hu jsalvani. Jien niċħdu u jaħfirli. Jien nitradih u jħobbni. U dini l-imħabba illi salvatna. Mhux is-salib salvana. L-imħabba ta' Kristu salvatna. Aħna fil-ġimgħa kbira u f'daw id-doluri u nagħmlu ħafna esagerazzjoni, gost nara dan din l-ikona ma tsibx qatra demm fuq. Mhux bħal The Passion of the Christ kien ġam demmi wara 10 minuti. L-esagerazzjoni fuq is-salib, il-mewt, id-demm li salvatna, dak li salvak lilek hija l-imħabba ta' Kristu. Illi minkejja għamilna x'għamilna, irnexxielkom hekk jgħid Ġesu qiegħed jgħid, irnexxielkom toqtluni, imma mhux se jirnexxielkom twaqfuni nħobbkom. That is salvation. That is good news. Mintomx ser twaqfuni nħobbkom. Dik hija l-konklużjoni ta' dak li għadna llum. Konklużjoni ta' daw it-tlet ijiem marbuta mal-Vanġelu ta' Ġwanni, għattilkom Ġwanni jieħdok x'imkien ieħor. Inkoraġikom kultant aqbdu paġna minn tiegħu u aqrawha tifhmuha kif tifhmuha b'aqra jew frażi waħda biċċiet żgħar u aqra anke jekk l-ewwel darba ma tifhem xejn, ibqa' sakemm fl-aħħar tibda tkellmek. Din hija l-qawwa tal-kelma ta' Alla. U fi Ġwanni del qawwa għandha qawwa partikolari. Ħalli l-kelma
tkellmek, ħallija tiġġudikak, tixlik. Imma ħad tiskopri dejjem, inkella mhux qed tifhem xejn, se tiskopri x'inhi l-paġna li ħataqbad mill-Vanġelju. Tiskopri li l-ġudizzju li qed jagħmel għandu ħafna imħabba. Hija ġudizzju li jfejqek, mhux jikkundannak. Huwa ġudizzju li jsalvak. Għal-inqas nispera da 3 ijiem ħloqtilkom xewqa għall-arfin tal-kelma ta' Alla. Aħna San Pawl jgħidini għax hija bħal xabla b'żewġ tixfar illi tibqa' dieħla sal-mudullum u ttawwalna u tisfidana u tiġġudikana u tixlina. Imma dejjem għandha dal-proċess, imma dejjem fl-aħħar tfejjaqna. Jew l-aħjar kelma li nużaw propju fil-ġimgħa mqazza, fl-aħħar din il-kelma dejjem issalvak. Mela ningrazzjawk ta' dan il-ftit momenti li konna flimkien. Ningrazzjawk ta' Ġwanni l-Evanġelista li ppreżentalna dal-Vanġelu fuq livell meravigliuż, fuq stil differenti, b'messaġġ qawwi li jekk jinftiem tifhem verament il-qawwa kbira li din il-kelma tista' tpoġġi f'ħajjitna. Grazzi li tant ħabbejtna li tajtna lil-ibnek il-waħdini illi huwa b'dan il-mod li salvana billi ta' lilu nnifsu għalina. Biex bekk aħna ngħixu fuq l-istess livell tiegħek. Livell tan-natura divina. Grazzi minn li taqsam magħna lilek innifsek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.